Kien l-aħħar bniedem b'kuntatt dirett mal-forzi Ingliżi li ħallew pajjiżna 40 sena ilu. Dan huwa Alfred Calleja, magħruf bħala l-pilot. Tassew kien il-pilot li flimkien ma' kollega ieħor ħarġu lill-HMS London fl-ewwel ta' April, l-għada taċ-ċerimonja tal-ħelsien. Dakinhar l-inħawi tal-port il-kbir kien miżgħud bin-nies li marru jaraw l-aħħar bastiment navali Ingliż iħalli pajjiżna. Alfred spjegalna kif kienet bdiet il-ġurnata. Filgħodu mort tax-xogħol u nsertajt li kont jiena biex noħroġ il-London. Niftakar kont qed nagħmel xogħol Marsa Xlokk, ħriġt bastiment tfajnieh il-barra tan-Norazja u ċempilli sieħbi Pawlu għalli Fred għalli fejn qiegħed inti, qedlu jiena ġej. Kienu xi 8 ta' filgħodu, għalli għax fid-9 għalli għandna l-London. Jisħaq li ħassu onorat joħroġ il-bastiment mill-port, hekk kif Malta issa kienet ħilsa mill-involviment tal-militar barrani. Aħna ħassejniha naqra edna daqsxejn mhux jienu sieħbi edna naqsxejn xurtjati għassa noħorġu aħna di l-aħħar waħda. Insomma, u dejna għaddejjin b'dal affarijiet. Passjoni li ma bħala spjegalna l-aħħar ftit mumenti fuq il-bastiment bil-baħrin Ingliżi kollha selmulu għaliex lil Malta baqgħu jħobbuha. Meta konna neżlin, kulħadd ħareġ jgħidu hekk il-baħrin kollha, kulħadd iżomm minna jdejna, joħdilna jdejna. U bqajna neżlin. Intant, wara li reġgħu lura fil-port, Alfred u sħabu marru d-dwana ta' Malta fejn kien hemm il-Prim Ministru, il-Perit Dom Mintoff. Hawnhekk, b'ton umoristiku, Mintoff għadda messaġġ lil Alfred li baqa' jiftakru sal-lum. Qedlu lesti aħna Perit. Għalli ta' żgur li lesti, għalli indhom 7 snin milkom f'sejt fajtuhom il-barra. U kulħadd jitħaq. Beda jiċċajta u kien ferħan, sajtir u beda jiċċajta n-nies u jaraw hekk u da. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.